Il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Ewropea mhumiex jaqblu fuq l-interpretazzjoni ta' deroga Ewropea li tippermetti l-insib taħt id-direttiva tal-asafar. Dan wassal biex il-Kummissjoni Ewropea wissiet lil pajjiżna dwar il-ftuħ tal-istaġun tal-insib li huwa maħsub li jibda fl-20 ta' Ottubru. B'reazzjoni għal dan il-Gvern qal li Malta hija lesta li tiddefendi l-interpretazzjoni għad-deroga tul il-proċess kollu. Skont kif se tkun applikata d-deroga se jkun permessibbli nsib fuq 7 speċi. Iżda l-Kummissjoni Ewropea qalet li din id-deroga mhix soluzzjoni biex jiġi prattikat l-insib. Għaldaqstant qed tinsisti li Malta m'għandix tippermetti l-prattika tal-insib dan biex issegwi d-direttiva Ewropea fuq l-asafar. Minħa tiegħu il-Gvern Malti spjega li fuq rakkomandazzjoni tal-Kumitat Ornis ħejja reġim legali komprensiv biex japplika d-deroga. Fisser kif l-imnasab kienu ċċekkjati biex ikun żgurat li huma skont il-liġi u tarif inżamm b'mod organizzat biex ikun jista' jsir l-infurzar. Dan minn barra passi oħra fosthom pieni iktar ħorox għal min jikser il-liġi u l-ingaġġ ta' 60 uffiċjal ta' infurzar. Il-Gvern għamilha ċara li lest jiddefendi d-drittijiet tan-nassaba Maltin skont il-liġijiet Ewropej. Għalhekk l-istaġun se jiftaħ kif ippjanat. Irreaġixxiet ukoll il-Federazzjoni tal-Kaċċaturi u Nassaba u qalet li Malta bħala membru tal-Unjoni Ewropea għandha dritt tapplika tali deroga. Intqal ukoll li derogi simili fis-sustanza anke biex isir insib għall-asafar tal-għana ikunu applikati regolarment u ta' kull sena minn diversi stati membri tal-Unjoni Ewropea. Il-Federazzjoni żiedet li ma teżistix soluzzjoni alternattiva sodisfaċenti għall-insib tal-asafar tal-għana u li n-numri li jistgħu jinqabdu huma żgħar ħafna.